It-tlieta filgħodu fil-Parlament Ewropej seħħ dibattitu b'riżoluzzjoni dwar is-saltna tad-dritt f'Malta fid-dawl tal-aħħar żviluppi fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Dibattitu li kien iddominat mill-kelliema tal-Partit Popolari Ewropej li injoraw l-isblokk fl-investigazzjonijiet u minflok infexxew f'attakki kontra l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. Min-naħa l-oħra, il-membri parlamentari Ewropej tal-Partit Laburista iddefendew isem Malta u nnotaw l-iżviluppi fil-każ kif ukoll ir-riformi li qiegħda tagħmel Malta biex issaħħaħ is-saltna tad-dritt. Il-Viċi President tas-Soċjalisti u Demokratiċi Mirjam Dalli saħqet kif il-ġustizzja fil-każ għandha ssir u tidher li ssir. Spjegat kif mill-ewwel jum intalbet l-assistenza ta' esperti barranin fosthom il-Europol u li din waslet riżultati tanġibbli. Tkellmet dwar qatt ta' inkjesti maġisterjali u l-ħtieġa li dawn jiġu konklużi malajr. Semmiet kif b'tibdiliet fil-liġi li neħħiet il-preskrizzjoni fuq każijiet ta' korruzzjoni dan se jwassal proċessi ġudizzjarji. Fissret kif pajjiżna qed jimplementa riformi fil-waqt li jwieġeb lil dawk li ppruvaw jagħmlu ħsara f'dan il-mument. It would be counterproductive if this Parliament rushes into prejudgments that can also prejudice the ongoing investigations. I'm here to speak up for a country that showed that it listens, a country that is open to the recommendations made, a country that implements, and yes, to respond to those who find it convenient to harm Malta and its people at this hour. Il-membru parlamentari Ewropej Alexa Ġus-Saliba fakkar kif id-delegazzjoni tal-Parlament Ewropej 15 ilu ikkonfermat is-serjetà tal-investigazzjonijiet li qegħdin jagħmlu l-Pulizija. Qal il-Pulizija mejjuna mill-Europol u l-FBI waslet għal allegati għattiela u l-allegat mandat li issa qed jaffaċċjaw il-ġustizzja. Saħaq li l-qrati qed jagħmlu xogħolhom b'libertà assoluta abbażi tal-prinċipju tas-separazzjoni tal-poteri u s-saltna tad-dritt. Dawn huma kollha sinjali ċari illi l-istituzzjonijiet tagħna qed jaħdmu u mhux qed iħarsu lejn wiċċ ħadd sabiex fl-aħħar mill-aħħar il-ġustizzja issir u dan il-każ jiġi riżolt. Għalhekk nemmen illi din ir-riżoluzzjoni li għandna qudiemna hija waħda inġusta ħafna mas-sitwazzjoni preżenti f'pajjiżi. L-Ewroparlamentari Josiane Cutajar qalet li hemm impenn li ssir ġustizzja. Iżda ma jkunx ġust li l-aġir ħażin ta' individwi jintuża biex jitfadel fuq pajjiżna. Qalet li tittama li l-għanu li jissaħħu l-valuri Ewropej u mhux li tittieħed pożizzjoni maġla għal skopijiet partiġjani meta l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin. Malta waqfet, femet u ddeċidiet. Beda proċess biex insaħħu l-istituzzjonijiet u mhux se nieqfu qabel ikollna r-riforma kostituzzjonali li hemm bżonn. Hekk qegħdin b'mod sistematiku nqawwu d-demokrazija f'Malta u mhux bil-kontra. Min-naħa tiegħu l-Ewroparlamentari Alfred Sant fisser kif ir-riżoluzzjoni tpinġi s-sitwazzjoni f'Malta bħala waħda sewda. Spjega li l-qtil kien investigat bir-reqqa u wasal biex jissolva. The resolution on which we shall vote tomorrow combines findings, allegations, one-sided interpretations in a statement that paints black everything Maltese. It also blacks out the economic, social and cultural progress achieved in Malta during past years, which is not fair. Dr. Sant saħaq fuq il-bżonn ta' analiżi oġġettiva tas-sitwazzjoni li twassal għal-riforma li tara li ma jiġux repetuti żbalji tal-passat. Intant l-ipokrisija ta' sħab David Casa u Roberta Metsola fid-dibattitu inkixfet mill-Ewroparlamentari Grieg Stelios Kologlu li jelenka kif il-membri tal-Partit Popolari Ewropej fil-waqt entużjasti għal din id-dibattitu naqsu milli juru l-istess entużjażmu f'dibattiti dwar is-saltna tad-dritt f'pajjiżi oħra fosthom fl-Ungerija. But I hope, dear colleagues, that you will display the same straight courage and the same, you will be as adamant as that when we will speak about Mr. Orban and the violations of rule of law, not only about Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.